Il-barranin qed joħolqu pressjoni kbira. Klim Paul Paċ, President tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel meta mistoqsi dwar iż-żieda fil-popolazzjoni u kemm qed teffettwa s-settur tas-saħħa. Paul Paċ kien il-mistieden ta' Luis Tedesco fil-programm Fid-Dettall fuq Net Television. Iż-żieda fil-popolazzjoni kemm qed toħloq stress? Toħloq problema u pressjoni kbira. Għajibni anke mal-Ministru. Li qed toħloq problem across the board. Mill-kura primarja, mill-health centers, sal-wards, sal-maternità, ġifieri sa Monte Carmeli. Il-President tal-MUMN qal li din iż-żieda ta' barranin bla pjan iridu nħallsu għalja. Nkunu sinċera mal-poplu, ġifieri mhux kwestjoni ta' rassizmu jew għandi kontra l-barranin. Jew jekk il-Malti ħajqogħdu nsemmu dejjem il-barrani u tisma' s-Sur Clay Caruana tal-Job Plus għax għandhom bżonn iktar barranin. Dilajta fi ħlas. Paul Paċ spjega l-sfidi fl-oqsma kollha tas-saħħa konsegwenzi kemm għall-Maltin kif ukoll għall-barranin. Qed toħloq pressjoni b'konsegwenza għal kulħadd, kemm għalihom u kemm għalina l-Maltin. Jekk tmur il-kura primarja, it-tewmin reġa' żdied, ġieli anke 4-5 sigħat biex ġol kura primarja. Pressjoni fuq id-Dipartiment tal-Emerġenza dejjem kienet u issa komplet tiżdied. Sodot mhux qed jiżdiedu u dawn jimirdu bħalna, allura l-Malti ħajspiċċa aktar ħanajtek fil-kultur bħal barrani. Ġo Monte Carmeli naqqasna sodot kellna flux ta' barrani li spiċċajna bil-pazjenti fuq is-saqqiet joqgħdu mal-art. U qal li d-Dipartiment tas-Saħħa ma kienx preparat għal din iż-żieda tant qawwija fil-popolazzjoni tagħna f'temp daqstant qasir. Tant kienet qawwija s-serġ qawwija ta' barranin li to be fair daħda d-diviżjoni tas-saħħa ma biex preparazzjoni ta' xejn. Kif smajna li ċertu tfal fl-iskej jispiċċaw ċo container. Aħna l-għajda tagħna jispiċċaw ċo kuraturi u servizzijiet walu. Paul Paċ tkellem dwar Stewart Healthcare fejn qal li sa issa trek rekord tagħhom mhuwiex tajjeb anke għaliex minkejja l-wedit li kienu għamlu ta' Stewart dawn għadhom ma wettqu xejn. Għalkemm il-wedit u time frames ta' nomna u aħna ċettajniju, da ma bdejx. Dan il-fatt qed iħalli lil Maltin u l-Lawċin mingħajr servizzi meħtieġa fis-saħħa jew b'servizzi li mhumiex adegwati. Il-poplu Malti xraqlu iktar minn hekk. Paul Paċ qal li minkejja dan il-ħaddiema kollha fil-qasam tas-saħħa, l-infermiera, il-qwiebel, it-tobba u l-professjonisti kollha qed ikollhom jagħmlu l-mirakli biex ikomplu jmexxu servizz tas-saħħa li jinsab taħt pressjoni aktar minn qatt qabel.